Kull min kien responsabbli għall-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia għandu jitressa għal ġustizzja, inkluż dawk li kienu l-imħuħ biex tfassal il-pjan illi wassal għal dan il-qtil 5 snin ilu. Dan intqal mill-Kunsill tal-Ewropa fittra mibgħuta lill-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-jimilu. Il-Kunsill din il-ġimgħa pubblika littra li ntbagħtet lil Abela u li fiha l-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Bniedem Dunja Mijatovic saħqet illi l-awtoritajiet Maltin iridu jżidu l-isforzi tagħhom fl-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Caruana Galizia. Mijatovic qalet illi dan huwa neċessarju biex issir ġustizzja mal-vittma u mal-familja tagħha, kif ukoll b'rispett lejn id-drittijiet tal-bniedem, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-libertà tal-espressjoni inkluż il-libertà tal-istampa. Hija żiedet tgħid li l-ħarsien ta' dawn il-libertajiet huma pilastri f'demokrazija. Il-Kummissarju tad Drittijiet tal-Bniedem talbet aġġornament dwar il-miżuri li l-Gvern beħsibu jieħu dwar it-tisħiħ tal-protezzjoni u s-sigurtà tal-ġurnalisti u esprimiet tħassib li l-Kumitat ta' Esperti mqabbad mill-Gvern biex joffri pariri dwar bidliet fis-settur tal-medja f'Malta ma kkonsultax mas-soċjetà ċivili jew mal-ġurnalisti f'pajjiżna, waqt li qalet li dan juri nuqqas ta' trasparenza. Mijatovic esprimiet tħassib ukoll dwar id-diffikultajiet li jsibu l-ġurnalisti f'Malta biex jiksbu informazzjoni li tkun ta' interess pubbliku, kif ukoll dwar l-użu ta' kawżi slep u appellat biex l-awtoritajiet Maltin jassiguraw li l-ġurnalisti jingħataw aċċess fi żmien raġonevoli għall-informazzjoni korretta. Kien propju din il-ġimgħa meta l-Gvern ressa għall-ewwel qari l-liġijiet il-ġodda li jolqtu l-midja u l-libertà tal-espressjoni. Liġijiet li ġibdu kritika qawwija għaliex saru ta' malajr u mingħajr konsultazzjoni. B'esperti jgħidu li l-mossa tal-Gvern mhux se tbiddel assolutament xejn.